Il-sensiela ta' naqat ta' gvern li jisma' ġew fit-tmiemhom il-ħadd b'sessjoni mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Forti Sant'Angelo. Sessjoni li tula l-pubbliku staqsa dwar diversi miżuri li qed jidħlu fis-seħħ fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet, it-titjib fil-qasam tas-saħħa, is-servizz ta' mediċini offruti lill-anzjani u l-investiment fl-edukazzjoni. Miżuri li l-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li huma possibbli għaliex għandna ekonomija b'saħħitha li mistennija tkompli tissaħħaħ fis-snin li ġejjin. Naħseb li issa huwa l-mument illi nibqgħu iffukati fuq il-futur. Huwa il-mument li naraw li nħolqu aktar postijiet ta' xogħol għax huwa faċli nkunu sodisfatti b'dak li ksibna u forsi innaqsu ftit mir-ritmu. Ir-ritmu ma nistgħu qatt innaqsu, rridu nkomplu għaddejjin il-qoddim, irridu nkomplu inħarsu lejn suċċessi mhux ħajkun biżżejjed is-suċċessi li ksibna. Mistoqsi dwar il-qasam tat-turiżmu l-Prim Ministru saħaq li s-sena d-dieħla mistennija qabża ikbar fil-kwalità għax Malta se tkun qed toffri servizzi ġodda ta' kwalità ogħla lit-turisti. Issemmit ukoll Air Malta fejn il-Prim Ministru tenna li bħalma kien gvern laburista li beda din il-kumpanija u għadmir ta' dan il-gvern li jara terġa' ssib saqajja. Il-commitment tagħna hija kif solvejna l-issue tal-Air Malta li setet erqet lil pajjiż ħansolvu l-issue tal-Air Malta. Nsolvuha fil-waqt li nifhmu li d-dinja tal-avjazzjoni hija waħda mill-iktar kompetittiva. No one of us are living, irridu nkunu kompetittivi aħna wkoll. Dwar iż-żjara li għamel fl-Alġerija mal-ikbar delegazzjoni kummerċjali li qatt tellet pajjiżna barra minn xtutna, il-Prim Ministru sostna li din diġà ħallet il-frott hekk kif 3 kumpaniji Maltin ikkonkludew kuntratti mal-Alġerija. Fil-fatt tqar li minn din iż-żjara ħareġ ċar kif Malta għandha reputazzjoni tajba fil-fora internazzjonali bħala pajjiż newtrali, stabbli u maħbub minn kulħadd. F'interventi tuħut mill-awċin preżenti ma naqsitx mistoqsija dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Dwar dan il-Prim Ministru stqar li l-bini tagħha għandu jitħalla f'idejn il-privat, iżda dan isir biss wara konsultazzjoni estensiva mal-pubbliku Malti u Għawċi. Joseph Muscat saħaq li l-investiment infrastrutturali tal-gvern għandu jiffoka fuq il-ħolqien ta' sistema ta' mini taħt l-art li jaqdu n-naħa t'isfel ma' naħa ta' fuq tal-pajjiż biex bekk jittaffa traffiku. Pjan li diġà bdiet il-ħidma fuqu.